Pass importanti li se jagħmel il-kontenut lokali aktar aċċessibbli hekk kif mill-ħamis żgħażagħ Maltin u Għawċin se jibdew jitħallsu għal kontenut li jipproduċu għal fuq YouTube. Xi ħaġa li YouTubers Maltin ilhom jitolbu li tibda ssir biex bekk issa se jkollhom inċentiv ieħor biex jipproduċu kontenut oriġinali u jxerduh fuq YouTube. Kien l-MP tal-Partit Nazzjonalista Francis Żamid Demek li ħadem biex dan il-pass seta' jsir realtà. Fil-fatt Żamid Demek ilu għal din l-aħħar sena f'kuntatt kontinwu ma' Google u YouTube, anke wara li s-sena li għaddiet ġab f'Malta numru ta' esperti minn YouTube biex joffru taħriġ b'xejn għall-artisti u n-negozji Maltin u Għawċin. Illum l-artisti, speċjalment dawk żgħażagħ, ġeneralment li ma jkollhomx allura l-flus biex iqogħdu jmorru recording studio jew biex anki jieħdu filmati u jagħmlu użu fejn naf minn editing suite li min jaf kemm jiswielhom, jużaw il-YouTube biex ixerdu l-kontenut tagħhom. U dak li jieni ngħid matul is-sena kollha li għaddiet huwa dak li qaluli l-YouTubers Maltin u Għawċin. Il-kellima tal-Partit Nazzjonalista għall-Kultura u l-Midja Therese Komodini Kakija ħadmet ukoll biex dan il-pass seta' jsir anki fil-perjodu li kienet membru tal-Parlament Ewropew.